Vot ta' fiduċja fil-Partit Nazzjonalista nhar is-Sibt li ġej ikun jissarraf ħidma akbar għalik, vot b'saħħtu għall-futur tiegħek u ta' wliedek. Nkunu nistgħu naħdmu b'magna ikbar għalik fl-Ewropa u b'magna iktar b'saħħit għalik f'kull kunsill lokali f'Malta u f'Għawdex. L-għażla għalik għall-leżis tiegħek, għall-futur tiegħek, għall-futur ta' wliedek, għall-futur ta' pajjiżek. Sosta dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt dibattitu tal-awtorità tax-xandir mal-mexxej tal-Labor Robert Abela l-erba' filgħaxija kif insista il-Partit Nazzjonalista għandu proposti għal kull lokalità fejn tindirizza l-ambjent, traffiku, s-sigurtà, l-iskartu l-popolazzjoni. Bi proposti konkreti għal kull lokalità fejn qed nindirizzaw diversi temi, qed nindirizzaw l-ambjent, qed nindirizzaw it-traffiku, qed nindirizzaw is-sigurtà, qed nindirizzaw l-iskart, qed nindirizzaw ukoll għaliex hija importanti ukoll l-immigrazzjoni, il-popolazzjoni. Għaliex aħna partit illi il-politika ma nagħmluhiex lejliet l-elezzjoni. Bernard Grek saħaq illi għall-poplu Malti u għawċi l-Partit Nazzjonalista ġab lura l-isptarijiet u daħal il-qorti biex issa jġib lura l-400 miljun euro li nsterqu fl-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dawn il-miljuni kollha jissarfu prattikament fit-80 ġabra tal-istrin. Iżda Bela minflok qed jara kif se jġib lura flus il-poplu aktar moħħu biex iwerwer lill-familji. Kif effettivament seħħ kif Robert Abela s-sokta bin-narrattiva negattiva u minkejja l-proposti tal-Partit Nazzjonalista kompla jattakka u jbeżza. Direzzjoni u viżjoni ċara għalli wieħed janalizza il-baħ illi provdiet l-oppożizzjoni baħ assolut. Mistoqsi dwar l-affarijiet barranin, Bernard Grek insista li l-Partit Nazzjonalista jrid biss il-paċi għal pajjiżna u stqarr li dak illi Robert Abela qed jisħaq illi l-Partit Nazzjonalista firma lieh ifirmaħ ukoll il-Prim Ministru stess. Hawn il-mexxej tal-Labor għażel illi jkompli attakka din id-darba lil Roberta Mezzola. Dawk li dejjem imċabsin bid-demm. Intant Bernard Grek insista illi l-Partit Nazzjonalista jrid biss il-ġid għal familji Maltin u Għawċin f'ambjent aħjar u mhux bidranaġġ mormi u mhux trattat bħalma ġara fl-aħħar ġimgħat f'numru ta' bajjiet. Fatt illi surrealment Robert Abela ċaħad kemm il-darba. Jitkellem konsistentement bil-miżinformazzjoni bħal dik illi narmu drenaġġ mill-baħar fil-baħar meta il-Water Services Corporation għandha l-aqwa impjanti ta' tisfija tal-ilma saħansitra li minnu l-ilma ta' drenaġġ aħna qegħdin noħolqu il-kunċett ta' New Water. L-istess jibqa' jgħid fuq li qed jiġi mor mid-drenaġġ fil-baħar vera qiegħed tipprova bir-rispett kollu lek tqarraq bil-poplu ma taqniġ ħadha b'mod kategoriku. Bernard Grek saħaq ukoll li minkejja l-weda tal-Labor illi se jelimina traffiku il-poplu fit-traffiku kien u fit-traffiku baqa'. In-nuqqas ta' ħidma li għamiltu fejn jidħol l-ambjent kif ukoll it-traffiku. Fl-2016 għalulna f'dan il-poster se naslu fuq proġetti kbar biex nelbu manki taffu traffiku, nelbu it-traffiku. Għaddew 7 snin, 8 snin u inti fit-traffiku kont u fit-traffiku bqajt. Minkejja li ntefqu 700 miljun u aktar fondi Ewropej. U għamlu sew, imma ma investewx biżejjed u kif suppost. Bernard Grek insista li l-Gvern ta' Robert Abela ma ħoloqx settur ekonomiku ġdid u minflok qed ikompli jaħdem b'nuqqas ta' ippjanar u viżjoni. Ilna ngħidulek li hemm bżonn toħloq setturi ġodda u dawk is-setturi tibqa' ma toħloqhomx trid biss tkabbar il-popolazzjoni, tabbi lill-poplu Malti u l-infrastruttura b'ħafna u ħafna nies u ma tinvestix kif suppost għan-nies. Għalhekk imur id-dawl, għalhekk jitfgħu drenaġġ fil-baħar, għalhekk nelqu fit-traffiku, għaliex qed ikabru l-popolazzjoni mingħajr ma għamlu l-investiment fl-infrastruttura. Jiġifieri dan huwa kollu tort tan-nuqqas ta' viżjoni ta' pjanar tal-Gvern. U insista dwar il-bżonn li Abela jieqaf jintaxxa l-għajnuna tal-kola. Irid jibqa' jisra it-taxxa mill-kola. Il-kola li hija l-għajnuna għax inti għolitlek il-ħajja hemm mekkaniżmu biex tolilek propju il-mekkaniżmu tal-għajnuna tal-kola. Qed joħodlok it-taxxa minnha. Taf kemm joħodlok taxxa 25% taxxa fuq il-kola għal sena fuq di 13 euro, 170 euro. U finalment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi flimkien ma' deputati tiegħu jrid illi ċ-ċittadini Maltin u Għawċin ikollhom l-ambjent bħala dritt fundamentali u insista li dan qed isir b'ħidma mill-oppożizzjoni aħseb wara x'jista' jsir mill-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Il-Partit Nazzjonalista li lilek iwedek li ħajkun hemm malik u jkun hemm malik mill-oppożizzjoni aħseb wara meta inti tieħ aktar appoġġ fl-elezzjonijiet li ġejjin fil-Kunsill Lokali tiegħek u fil-Parlament Ewropew.